Lanqas Joseph Muscat ma kkundanna id-diskors violenti ta' Alfred Sant għajna lajn sinna l sinna. U fil-waqt li skużaħ, il-Prim Ministru bi kliemu prova jagħti xifhem li d-diskors ta' Alfred Sant ma kien xejn kbir. Naħseb li kien mod ta' kif esprima ruħu, kieku jien kont nesprimi ruħi totalment differenti u jien fil-fatt nesprimi ruħi totalment differenti minn hekk. Bla kantunieri, u għalli ġej, għal kull sinna rridu sinna u għal kull għajn irridu għajn. Dik hija l-attitudni tiegħi. Naf li tinħass violenti b'da żminijiet, salvaġġa b'da żminijiet, ma bżonn. Sorsi qrib Kastilja qed jgħidu li dan id-diskors negattiv fil-Konferenza Ġenerali Annwali tappan mhux ftit il-bidu tal-kampanja għall-Parlament Ewropew li min-naħa tal-Labor kienet ikkaratterizzat minn attakki, arroganza u insulti diretti. Fl-istess waqt, id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn li hu meqjus bħala moderat mhux biss iddefenda lil Alfred Sant, iżda spiċċa jgħid li dak li qal hu relevanti. Mela jiena bla ebda dubju nifhem illi l-kampanja tal-MEPs issa bdiet. Naħseb illi dawk li jkunu qegħdin jgħidu l-MEPs u kandidati u kollha huma relevanti, dak li jkun qed jgħid kollu relevanti. Chris Fearn ġie mistoqsi diversi drabi minn Net News sabiex jikkundanna il-kliem li qal Alfred Sant ġewwa Għawdex. Li ġej jridu jkunu nkunu għaddejjin blajta antika, blajta qawwija. Sinna għal sinna u għajna lajn. Tikkundanna? Il-frażi tal-kap ta' delegazzjoni soċjalista fil-Parlament Ewropew hi eku ta' qajta li toħodna lura għas-snin disajn. U għal kull sinna, nieħdu sinna, għal kull għajn, nieħdu għajn. Din il-ġimgħa anke d-deputati Edward Zammit Lewis u Lanqas Muscat naqsu milli jikkundannaw dak li qal Sant fil-Konferenza Ġenerali Annwali li qed ilaqgħa il-Partit Laburista. Intant fis-sessjoni plenarja tal-ġimgħa spikka fost l-oħrajn id-diskors ta' Konrad Mizzi li qed ikun imbuttat sabiex jieħu fidejh it-tmexxija tal-Labor. Il-messaġġ tiegħi li lejn inderija huwa oqgħod komdu sidin idra f'oppożizzjoni. L-arroganza komplet toħroġ anke fid-diskors li għamel Chris Fearn fejn f'daqqa waħda is-Soċjalisti Maltin m'għadhomx jgħidu li huma l-underdogs. Mhux l-elezzjonijiet biss ta' xahar ieħor kapaċi nerbħu imma anke l-elezzjoni ġenerali illi jmiss u ta' waraja u ta' waraja u ta' waraja. Għamilna 25 sena fl-oppożizzjoni, issa għandna l-opportunità illi jekk nimxu bil-għaqal nagħmlu 25 sena fil-gvern. Il-kanzilena ta' rebħa ċerta komplit ukoll mill-Ministru Ian Borg fil-waqt li Roberta Bela u Chris Cardona bħal sħabhom kellhom diskorsi ikkaratterizzati minn attakki negattivi u għajjat lejn esponenti tal-Partit Nazzjonalista.